Raġel Franċiż ta' 23 sena arrestat mill-pulizija wara li nstab fil-possess ta' 1.2 kg ta' droga suspettata li kienet kokaina. Ir-raġel kien arrestat f'lukanda u fil-possess tiegħu instabu numru ta' kapsoli b'sustanza suspettata li kienet droga. Il-Franċiż Abjaka Gerson ta' 23 sena tressa il-qorti brabta ma' din is-sejba ta' droga f'lukanda f'Taslima. Fil-qorti, il-Franċiż wieġeb li mhux ħati tal-akkuża miġjuba kontrih. Bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Josette De Micoli li ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. Il-Franċiż inżamm arrestat. Tfajla ta' 27 sena Sabrina Grek inżammet arrestata wara li tresqet il-qorti akkużata bi traffikar ta' droga, kokaina, eroina u kannabis. Il-pulizija għamlet din is-sejba waqt li tfajla kienet tbieħ id-droga minn lukanda f'Taslima. Kif inqabdet it-tfajla, ġuvni li kien fil-kumpanija tagħha intilef minn sensieħ u għamel xi ħin fil-periklu li jitlef ħajtu. Fil-qorti Sabrina Grek wieġbet li mhux ħatja għall-akkużi ta' traffikar ta' droga. Il-Maġistrat Donatella Frendo Di Mekkordnat li l-akkużata tinżamm taħt arrest u ordnat li friżar tal-assi tal-akkużata.